L-erba' filgħodu ġie konfermati li fil-lista tal-iskema ta' traħis ta' massimu ta' 15% f'ċertu prodotti m'hemmx inkluż fiha frott u ħaxix frisk, għajra għal piżelli spinaċi u brokli friżati, ebda żejt, ebda ġobbon u wisq inqas bajt. Ikel bażiku l-essenzjal fuq il-mejda tal-pranzu Maltija li prezzhom mhux se jkun imtaffi lanqas bi ftit ċenteżmi. Għal-laqstant il-pejs tal-għolli tal-ħajja fuq spallejn il-familja Maltin u Għawċin xorta waħda qed ikompli jozzhom l-isfel. Perabta madankollu staqsejna lill-Ministru responsabbli mill-Agrikoltura Anton Refalo x'inhi il-pożizzjoni tiegħu dwar il-fatt li minkejja l-pejs tal-inflazzjoni u minkejja wkoll l-appelli biex il-poplu jikol ikel bnin frottu ħaxix frisk f'din il-lista ma ssibhom imkien. Refalo jagħtina raġun, iżda ma jiżbilanċjax ruħu jekk il-lista se tiġi aġġornata jew le. Inti se tkun qed tkellem lin-nies kompetenti f'dan is-settur biex Għandek raġun qegħdin niddiskutu mas-settur kollu u naraw fejn huma l-problemi u naraw kif dawn il-problemi nitlu aħna bħalma daħal dejjem il-gvern u naraw kif dawn il-problemi jew in-nuqqasijiet jew il-batijiet għandna nippruvaw nitlu u ntaffuhom. Ġifieri mhux qed teskludi li tiġi aġġornata l-lista? F'liema sens? Il-lista ta' prodotti li hemm nimxu ġurnata b'ġurnata. Rigward din il-lista saqsejna wkoll is-Segretarju Parlamentari Għalix Abu Ġejja Sajd x'taħseb dwar il-fatt illi fost il-prodotti mraħsa m'hemmx ikel tal-annimali domestiċi. Abu Ġejja Sajd surrealment weġibna li l-Gvern qed isewwi l-qtates u ħajjajn lil min jitma' l-qtates ta' barra. Hemm ħafna sidien li qed jgħidu isma' dawn huma parti mill-familja tagħna kif m'hemmx traħħis f'dawn il-prodotti. X'in il-pożizzjoni tiegħek? Fejn tidħol l-għajnuna li diversi pet owners, aħna bħala gvern rajna li nimplementaw diversi miżuri fosthom il-cat neutering campaign illi issewew mal-4,000 qattus u sa qegħdin inħarsu wkoll biex ngħinu lill-cat feeders. Inevitabilment staqsejna lis-Segretarju Parlamentari x'se jsir minn dawk li għandhom annimali domestiċi għajr il-qtates. Abu Ġejja Sajd l-ewwel tgħidilna li n-nies ma jiklux pet food imbagħad tirreferina għall-annimali tal-irċiet. Meta nistaqsik ma m'għandux qtates u għandu klip u annimali oħra x'jagħmel jiġifieri ħabba l-ikel. Inti staqsejna fuq il-pet food il-pet food. Le, ma ġifieri minn għandu għasafar, klip, minn għandu annimali oħrajn. Ħabba il-pet food mhux. Qtates mhumiex il-pets biss. Ekku, le, fejn jidħolu ġifieri nitkellmu fuq farm animals, pereżempju, il-Gvern kontinwament qed jagħti sussidji differenti anke fejn jitlu ċerejali. Għal darb'oħra provajna nistaqsuha x'se jagħmel il-Gvern brabta mal-pet food. Bis-Segretarju Parlamentari bħal Ministru tgħidilna illi se jieħdu kollox ġurnata b'ġurnata. Teskludi li se tiġi aġġornata l-lista jew taħseb li se tiġi aġġornata l-lista bil-pet food ġifieri. Naraw diskussjonijiet fejn waslu nimxu b'ġurnata b'ġurnata. Francesco Catania, Net News.